Fil-21 ta' Novembru tas-sena 2010 l-Ministru Austin Gatt kien qal li bis-servizz il-ġdid ta' trasport pubbliku il-klijenti kien ser ikollhom il-maximum waiting time li jdumu jistennew tal-linja u dan sabiex skontu il-pubbliku jkun moqdi aħjar. Sistema li skont il-Prim Ministru fil-15 ta' Novembru kellha ġġib bidla storika għaliex il-pubbliku kien ser igawdu minn qabża kbira fil-kwalità tas-servizz offrut. Sena qabel fil-Parlament il-Ministru Austin Gatt kien qal li n-nies ser jibdew jibgħatu SMS biex ikunu jafu fiex kien ġejja tal-linja. Neżiġu l-puntwalità u ma naqbilx mal-Onorevoli Mizzi. Illi ma tistax tipprevedi l-puntwalità. Fid-dinja kollha l-Ingilterra, l-Italja, Franza tagħmel SMS u jgħidlek il-karozza tal-linja ġejja f'dak il-ħin. Ġejja f'dak il-ħin. Għaliex għax hemm sistemi kif jitħadmu. Kull mu qed nagħmlu qed nikkupjaw Onorevoli Mizzi. Ma qed nivvintaw xejn, jien ma interrompejtek, qobbi kwidek. Dakinhar stess Austin Gatt kien qal li s-sistema ta' trasport pubbliku f'Malta ser tkun bħal ta' barra. Nistgħu nipprevedu fiex kien jaslu l-karozzi tal-linja għaliex hemm sistemi kif tippprevedi l-flow tat-traffiku kollu. Mhux qed nivvintaw xejn, qed nikkupjaw dak li għamlu l-Ingilterra u l-Amerika u Franza il-Ġermanja kullum kien. Irridu iktar rotot. Irridu iktar frekwenzi. Meta ġi ffirmat il-ftehim ta' trasport pubbliku Austin Gatt kien wieħed li dan kellu jkun effiċjenti bi prezzijiet raġonevoli. Riforma li skont l-editorial tal-moment kienet waħda mill-aqwa erba' riformi li kien għamel il-gvern. Riforma l-issa u għal-ġejjieni li biha l-Ministru Austin Gatt kien wieħed li ġala darba tidħol fis-seħħ din litteralment ser iġġielek tħalli l-karozza d-dar, jekk mhux kuljum, għalmenu meta tkun sejjer lejn il-lan tax-xogħol.